Il-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza tenniet l-appell tagħha sabiex min iħaddem jipproteġi lill-impjegati mill-fastidju sesswali u dan huwa dmir bil-liġi. Din l-istqarrija tal-NCPE ħarġet fl-istess perjodu li fih għamet kritika kbira dwar il-każ ta' Klinta Ksisa, l-attivista tal-Labor li reġa' ddaħħal mal-Gvern minkejja li għandu kawża pendenti ta' fastidju fuq kollegi nisa fit-Transport Malta. Ksisa issa nagħta ġobb ieħor f'Infrastructure Malta. Il-Kummissjoni min-naħa tagħha qatt ma semmiet li Klinta Ksisa intqal biss li kemm fis-settur pubbliku kif ukoll f'dak privat min iħaddem huwa obbligat li jieħu azzjoni kontra persuni li wara investigazzjonijiet interni ġusti jinsabu li kellhom imġiba sesswali mhux aċċettabbli. Dan l-obbligu japplika anke meta jkun hemm proċeduri pendenti quddiem il-qrati kontra l-persuni akkużati b'din l-inġiba. Dan ifisser li min iħaddem ma jistax sempliċiment iħalli fidejn il-qorti u jonqos milli jieħu azzjoni li tipproteġi l-impjegati. L-NCPE insistiet li l-fastidju sesswali huwa forma ta' vjolenza tal-ġeneru u l-impożizzjoni abbużiva ta' poter u kontroll fuq ħaddieħor. Intqal li ħafna każijiet ta' fastidju sesswali ma jiġux rappurtati minħabba l-biża' mill-aggressur u tħassib dwar nuqqas ta' protezzjoni wara li jkun sar ir-rapport, għalhekk huwa essenzjali li min iħaddem jieħu l-fastidju sesswali bl-ikbar serjetà.